Interconnect Malta nidis tħarriġ ġeofiżiku fiż-żona ekonomika esklusiva ta' pajjiżna bitħejja għal proġetti bla preċedent li tħabbru mill-Gvern Malti għal wind farms fi bħra il-barra li jipproduċu enerġija nadifa. Dawn mistennija wkoll jibdlu lil Malta bħala ħabb Ewropew ta' enerġija rinnovabbli prodotta mix-xemx jew ir-riħ. L-istudju li isir mill-kumpanija Fagro Italia Spa permezz ta' vapur speċjalizzat għandu lan li jfassal mappa tal-art fih il-baħar u jidentifika il-karatteristiċi uniċi biex jiġbor informazzjoni imprezzabbli relatata. Dan il-proċess fl-isforzi nazzjonali fil-ġenerazzjoni ta' enerġija rinnovabbli permezz ta' Interconnect Malta li hi wkoll responsabbli mill-proġetti massiċċi tat-tieni Interconnector u anke il-pipeline tal-idroġenu mosqallija. Stqarrija ta' Interconnect Malta qalet li wara evalwazzjonijiet ambjentali u konsultazzjonijiet ma' esperti internazzjonali ġew identifikati żewġ siti partikolari fiż-żona ekonomika esklusiva li tinsab lil mit 12 mil nawtiku ta' pajjiżna għall-iżvilupp ta' wind farms li jżommu f'wiċċ l-ilma. Sentejlu il-Gvern kien ħareġ konsultazzjoni preliminari għal attivitajiet fiż-żona ekonomika esklusiva nazzjonali li r-riżultat fi 15 proposta għal wind farms fuq il-blata kontinentali Maltija. Tali enerġija rinnovabbli offshore għandha lan li tħeġġeġ l-investiment u tappoġġja l-implementazzjoni ta' proġetti li issa qed ikunu restritti għal żewġ żoni partikolari promettenti bi spazju adegwat għal bl-inqas impatt viżiv u interferenza minima ma' attivitajiet ekonomiċi. L-istudju ta' Interconnect Malta qed isir propju f'dawn iż-żoni ta' 190 u 140 km kwadru u stmat li l-proġetti ma jaħdux iżjed minn 100 km kwadru fiż-żewġ postijiet. L-Inġinier Christian Spiteri spjega kif qed isir dan l-istħarriġ li se jwassal biex jiffaċilita il-proċess ħalli il-pajjiż iżid l-enerġija rinnovabbli. Is-servej ħajkun jikkonsisti minn żewġ apparati li huma l-Multi Beam Echo Sounder u s-Subbottom Profiler. Bażikament daw it-tnejn jaħdmu bis-sound waves fejn wieħed għandu frekwenza għolja biex jagħtik iktar riżoluzzjoni tajba u l-oħra mis-Subbottom Profiler juża frekwenza iktar baxxa biex jippenetra saħansitra fil-fqieħ tal-baħar. L-iżvilupp tat-teknoloġija li taħdem bir-riħ għal produzzjoni tal-enerġija fiż-żona ekonomika esklusiva hi kruċjali fl-istrateġija nazzjonali biex Malta tiddiversifika s-sors ta' enerġija filwaqt li jkun hemm bilanċ ambjentali u ekonomiku b'kontribut ukoll għal miri ambjentali fit-tul. Il-Ministru responsabbli mill-Ambjent Mirjam Dalli stqarret kif il-Gvern impenjat bisħieħ biex joffri tali opportunitajiet lill-investituri interessati li jipproduċu enerġija rinnovabbli fuq il-baħar. Issa qegħdin naraw li Interconnect Malta tagħmel anki dan is-survey tal-baħar biex naraw il-qiegħ tal-baħar, nanalizzaw il-qiegħ tal-baħar f'dawk l-areas li huma iktar propensi li ikun fihom proġetti bħal dawn. U nemmnu li b'dan il-mod inkunu qegħdin niffaċilitaw ukoll iktar l-affarijiet biex inkunu f'pożizzjoni aħjar li nistgħu nattiraw investituri li jkunu interessati u li jtuna wkoll tariffa li tkun tajba.